Iktar punt dal-ħin li qed jinkwetana huwa l-fatt li dwar il-kampus il-ġdid tan-nurses li kellu jinbena fl-Isptar Salluqa. Fil-kuntratt li kienu għamlu l-VGH mal-Gvern kien hemm klawżola li tgħid li min jerbaħ it-tender irid jibni kampus ġdid tan-nurses. Meta kien hemm il-VGH dan kien beda, kienet intażlet il-post fejn qabel kienet il-Medical School fl-Isptar Salluqa u x-xogħol kien inbeda. Kien sabu xi problemi ħabba l-asbestos u hekk, però x-xogħol kien beda. Ma' Steward għadna maħniex moħħna mistrieħ li dawn se jkunu committed li jkomplu jagħmluh dan. Ġifieri l-MUMN ma tistax taċċetta u ħadd tkun għadha qed titlob il-kjarifikazzjonijiet kollha u ċertezzi kollha fuq dan il-proġett. L-Università ta' Barts hija importanti, l-Università ta' Northumbria hija importanti wkoll. Urtati mhux fuq di biss, jiġifieri fis-sens li aħna pretendejna li x-xogħol li kellu jagħmel il-VGH kellu jitħaffef iktar. Jiġifieri naħseb ġie moħħli ħafna żmien. Issa nisperaw li bi Steward l-affarijiet jirrimedjaw u nerġgħu niġu għall pass li għandna mmorru.